Jum impenjattiv għal Prim Ministru Joseph Muscat li f'jum wieħed iltaqa' ma' 3 Prim Ministri Ewropej oħra. Fi Vienna l-Awstrija Joseph Muscat iltaqa' mal-Kanċillier Christian Kern li nħatar bħala kap tal-Gvern Awstrijak fi 17 ta' Mejju li għadda. L-immigrazzjoni kienet fuq nett tal-aġenda, biż-żewġ naħat jaqblu li l-prijorità tibqa' li jiġu salvati l-ħajjiet. Fl-istess ħin iżda hemm bżonn li l-gvernijiet jisimgħu u jifhmu tħassib ġenwin tan-nies realistiċi u mhux ksenofobiċi. Muscat fakkar li kien hemm żmien meta Malta kellha pressjoni qawwija u ma sabet għajnuna mingħand ħadd. Minkejja dan illum pajjiżna qed ikun konsistenti fil-fehma tiegħu li din hija problema Ewropea billi jgħin fil-programm ta' rilokazzjoni. Iktar tard fi Bratislava l-Slovakkja l-Prim Ministru ltaqa' mal-Prim Ministri tal-Olanda u l-Slovakkja f'laqgħa informali tat-trio tal-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Laqgħa bejn l-Olanda li għandha l-Presidenza issa, l-Slovakkja li se tieħu dan l-irwol f'Lulju u pajjiżna f'Jannar li ġej. Joseph Muscat innota li dan it-trio jinvolvi pajjiż fundatur tal-Unjoni Ewropea, membru ġdid mill-Lvant u pajjiż żgħir Mediterranju, differenzi li jagħtu valur miżjud lill-programmi ta' 3 pajjiżi. It-3 pajjiżi qablu fuq ix-xewqa li r-Renju Unit jibqa' jżomm postu fl-Unjoni Ewropea bil-Prim Ministru Malti jtenni li l-Ewropa trid taraf li l-mentalità tan-nies inbidlet irrispettivament mir-riżultat. Żied jgħid li fil-Presidenza tagħha Malta se tibni fuq il-ħidma tal-Olanda u l-Slovakkja u bħala l-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea Malta lesta titgħallem iżda wkoll tindirizza kwistjonijiet sensittivi bħal migrazzjoni u tassazzjoni. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Olandiż Mark Rutte qal li n-nies jistennew ir-riżultati tul il-Presidenza u għalhekk din l-esperjenza tfisser ħafna xogħol u titlob flessibilità f'temi differenti. Il-Prim Ministru Slovak Robert Fico qal li qed josserva l-Presidenza Olandiża biex fis-sitt xhur li ġejjin fost l-oħrajn jaħdem fuq stabilità politika u jitratta sfidi bħal migrazzjoni fid-dawl tal-proposti tal-Kummissjoni Ewropea.